Adrian Delija ma jaqbilx mal-mod ta' kif Beppe Fenekadami u deputati nazzjonalisti oħra bħal Carola Kulina u Ryan Kallus qed imexxu l-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi. Waqt programm fuq stazzjon privat l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija stqar li l-atteġġjament f'dawn il-kumitati huwa xempju ta' dak li wieħed m'għandux ikun fil-politika. Riċentement qed insegwu kumitati li ma tantx kienu pjaċevoli. Mhux ma kienux pjaċevoli għalija huwa inti hemmhekk semmejt minnhom. Tant kemm ikun hemm elementi tajbin xi minn daqqiet li jibżgħu mill-politika litteralment. Ikunu qed jitħajru u jaħarbu. Jiddejqu u jgħidu ma tarax. U naħseb jekk tara x'ġara f'dawk il-kumitati propju huwa ritratt ta' dak li m'għandhomx ikunu daw il-sezzjonijiet ta' tajjir. Din ġiet meqjusa bħala botta diretta lejn Beppe Fenekadami, Carola Kulina u Ryan Kallus li huma l-membri tal-Oppożizzjoni li jpoġġu fuq il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi. Dawn it-tliet deputati tal-establishment nazzjonalista huma magħrufa għal mod partiġjan li bih qed imexxu l-Kumitat Parlamentari. You are embarrassed. Not at all. You're looking embarrassed. Then you go into a tantrum when you become embarrassed. Taf taqra Incredibly. Li ċumjeta Tiddeċidix minn għandu posta hawnhekk. Din mhux l-ewwel darba li dan l-aġir tad-deputati nazzjonalisti kien innotat. Fost l-oħrajn kienet l-avukata Giannella De Marco li waqt laqgħa tal-Kumitat kienet saħansitra ġiet imtelfa fil-qadi ta' dmirijieta bħala avukat li deret għal xut. Fil-fatt, il-Kamra tal-Avukati kienet esprimiet id-diżappunt tagħha l-aġir u l-kommozzjoni tad-deputat nazzjonalista Carola Kulina. Jien minix ħaniġibu lid minnek, Sura Kulina. Jien minix ħaniġibu lid minnek. Jiena minix edaw biex nipprova nieħu political mileage. Minti sa tibbulija. Mintix ħatibbulija, int mintix ħatibbulija. L-avukat De Marco wkoll kienet innotat kif waqt dan il-kumitat Carola Kulina kien qed jikser id-drittijiet tax-xhieda bil-mod ta' kif beda jagħmel il-mistoqsijiet. Is-Sura Kulina għandu jitgħallem x'inhuma d-drittijiet u jekk għalih id-drittijiet tal-individwu ma jeżistux, jekk għalih id-dritt ta' smih xira hija xi ħaġa li hu jikkalpesta, mela allura is-Sura Kulina m'għandux post hawn ġew.